Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċebraw dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Roħ Grezja, George Grech u Peter Portelli. Fuq kollox ukoll ma ninsew qatt il-morda tagħna. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħallitenna jinħarsu bir-rida tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'mamudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni weġbuh huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-mamudija tal-indiema, imma lin-nies li kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 il-raġel. Għal 3 xhur sħaħ Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem biqlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li jogħbuduh. Bħalma d-duħan mar-riħ jixtered, bħalma jdub ix-xema quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Alleluja. Imma il-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lil Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Alleluja, alleluja, alleluja. Missier l-tiema u difensur tar-Romol, ekku Alla fil-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti jid-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbija ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Wieġibhom Ġesu: Temnu issa? Ara, għad tiġi s-sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi.
dawn il-ħwejjeġ għedtulkom, ħalli bija jkollkom isliem, fid-dinja jitbagħtu jkollkom, iżda għamlu il-qalb, jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Eżies, kemm hu ta' inkoraġġament din il-kelma li Ġesu qed jgħidilna. Għaliex il-mulej jurina kollox, il-mulej kien ċar magħna. L-ewwel qabel kollox aħna jiġrilna bħad-dixxieb li fejn ikun hemm mumenti fejn aħna nitħeġġu bil-fidi u naħsbu li jilħaqna kollox. Le jiena nemmen falla, jiena għandi fiduċja falla. Imma mbagħad jiġu il-problemi tal-ħajja tagħna ta' kuljum, inħabtu wiċċna mad-batija u ħafna drabi naqtu qalbna. U din id-batija lilna tħarrikna tixxukjana. U Ġesu kien ċar mal-apostli u qed jgħidilhom, taħsbux għaliex intom tiegħi m'intomx ħadbatu, mhux se tħabbat wiċċek mal-problemi tal-ħajja. Imma mbagħad qed jgħidilhom fid-dinja dbatu jkollkom iva, iżda għamlu il-qalb, jien irbaħt id-dinja. Qegħdin fin-novena tal-Ispirtu Santu eżies, ejjew nitolbu id-don tal-Ispirtu Santu fuqna. Għalhekk fl-ewwel qari Pawlu jistaqsihom, intom liema magħmudija rċevejtu? Aħna ma rċevejniex biss il-magħmudija tal-indiema fejn jien nirrikonoxxi li jiena żbaljajt jiddispjaċini. Bħal meta tifel xkejken jagħmel żball u jiġi ħdejk u jgħidlek sorry. Imma aħna rċevejna il-magħmudija tal-Ispirtu. U din xi tfisser eżies? X'inhu l-Ispirtu Santu? Hija l-preżenza ta' Alla fina. U għalhekk huma dawk il-momenti li fejn forsi aħna nitgerxu, nitferxu minħabba dbatija tal-ħajja. F'dawk il-momenti l-Ispirtu Santu qiegħed hemm fik u fija biex jerġa' ifakkarna f'dawn il-kelmiet ta' Ġesu. Għamlu il-qalb, jien irbaħt id-dinja. Jeħuti namlu il-qalb, għax ir-rebħa ta' Ġesu hija r-rebħa għalina u nitolbuh biex idawwalna bl-Ispirtu għaddejs tiegħu. Ngħidu flimkien, dawwalna mulej bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Dawwalna mulej bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Għal-Papa l-Isfijiet Presbiteri, Djakni, biex jgħixu b'fedeltà id-don tal-Ispirtu li rċivew sabiex ikunu ministri tiegħek fil-Knisja nitolbu. Għad-dinja li qiegħda tfittex il-paċi biex taraf tilqa il-kelma ta' Kristu li hija garanzija ta' paċi, ħelsien u verità nitolbu. Għall-adolescenti tagħna li f'dawn il-jiem qegħdin jirċievu is-sagrament tal-griżma tal-isqof, id-don tal-Ispirtu. Għamil mulej li jaħdem fihom, iqawwihom fil-mixja tagħhom warajk, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-qawwa tiegħek, il-morda tagħna, il-daw kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna, nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet personali tagħna. Il-qamissier għaddejs dawn it-talbiet li din il-familja li inti ġbart madwarek qiegħda trassaqlek f'dan il-bidu ta' jum il-ġdid. Għatina l-Ispirtu għaddejs tiegħek biex iqawwina fix-xhieda tagħna lejk. Int li tgħix wis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li jis-sagrifiċċju bla tebba li sejrin nofrulek isaffina minn ħtijietna u iqawwina bil-grazzja tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li jinroddulek ħajr bi Kristus Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-dijer lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla teba. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ li mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp,
l-apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-missieri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tumlieħ b'ħajja ġdida bi Kristus Siedna. Knejdu it-tlet Avamarijiet il-Madonna fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dan fil-qabar dak li hija talbet lil Karmi Grima. Hekk ejjew nofruhom dawn din it-talba qasira hekk għall-emigranti tagħna, għall-morda tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, lontana Marija, o kemm jidoqlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien